Udim Alvino Auchin. Essa. Essa. Honorable Prime Minister Signora Gonzi, Segretario Generale e Signora Borcelliver Senjura Violet De Marco u Onorevoli Mario De Marco, Familia De Marco, President Emeritus Dr. Eddi Fene President u membri tal-Komitat sezzjonali ta' Santa Venera, Sir Sintku, mistidna distinti sinjuri u telespettaturi ta' Net Television. Nsalmilkom il e akom għal-din is-serata. Il-politika muġbis jja mamula għannis imma fuq kollox hija mamula minnis. Nis li jiddedikaw dedikaw għal-pajis u għal-poplu tana. Illum lum ed-nawn biex nik il-ħajja ta' politiku Gwida de Marco, illi id ħajtu għal-Malta u għal-Maltin. Għabil-marotu bidu għal s-serata ma' nistawx ma' nselmux il-memoria ta' mara li tat tħajjita għal-politika u għal-Maltin. Senjura Mary Fene Li kienet spalla għal-kap tal-Partit Nazjonalista fl-aktar snin diffiċli kienet mara tal-familja om u fuq kollox kienet mara viċin il-poplu. U għal-dan kollu, signori, nitlobkom li t-naqdu għajsa biex fl nżommu moment ta' silenzju biex inselmu il-memoria ta' sinjura Fene Kadami. Fdini is serrat għam mill kumitat Sezzjonali ta' Santa Venera, ser serrin fuq aktar mill qrib l-Gwido permet ta' numru ta' esperienzi. Din l-attivita' id-assir il-lum 22 tal ulju propju, felu' 80 sena mit ta' tal provs de Marco ufti tiem il-bot mill ewwel anniversarju mill mewt tijaw. Gwida de Marco muġbis kien politiku li jen fil ta' pajizna, iżda qabel kollox kien avokat ta' fama, u raġel tal-familja. Nitlu pissa l-onorevoli Mario De Marco biex jaqsam sammana l-esperienza tijaw fuq missiru, avokat u politiku. Għabriċi nixti n-ringrazzjakom tal-li uġofkom tiġawne kill-lum. il-President tal-Kumitat ta' Santa Venera fil malma ma' membri tiegħu li tant ħadmu Ovvijament, nix nitkell, nir-ingrazzja l-President Emeritu Zottor Fenek Adami li tant kien spalla l-Ina, kien spalla l-Missiri, kien spalla l-Familja Kollatana. U nix ti, ovvijament, naqsam kondorjanzi ti għaj, u tal-Familja ti għaj għal-Miss Fenek Adami. Nir-ingrazzja għank għal-Dottor Lawrence Gonzi li tant kien dejem ġentili ma' n-alkol. Raġel, ġentlom, kif dejem s-siri t-deskriviħ, li verament għasam ma' n-adawn il-moment xejn faċċi tan-alkol. Mujdajem faċ li li t-diskrivi il-xaħat li li da' segwiċin bieċin tijak. X-dabri u għaktar faċ li il diskrivi xaħat li tafu il bot mill-li bieċi t-diskrivi xaħat li u għu missirek. Pero, ovvjament, u għadmir tijaj li diskrivi il-missiri pala missiri, fil-rolti u kol, mux biss ta' pero pala avukat u pala politiku. Eh, Nishtiqna t-daqxie il-background il il ta' missieri għabel ma nitkellem dwaru kif kien mana bħala familja, kif beda r-roll tijaw ta' avukat u ta' politiku, jo għahjar bħala politiku u avukat. Xkin dak il-li meċxan missili biex jisir avukat, u għu nek norbot il-rapta ta' avukat u politiku. Missiri kien għajt il-li deċizjoni tijaw biex jisir avukat, ħada bazi ta' ktib li kien għara ta' ser Arturo Merċija le mie vicende. Sir Arturo Mercia li ju kien għet min laqwa prima ħalfin li kellna ġuwa pajizna. Kien persuna illi u kol bata taħt il gvern koloniali, spiċċa kellu l min tiaw, spiča internat, spiċċa ziljat. Pero Sir Arturo Mercia għaf le mie vicende ta' indikazzjoni ta' kif il-ħajja għal-professjoni legali, tis-satejn għal-izvilup politiku, u legali ta' pajis. U fil-fat, nasa pi' deċizjoni ta' missiri biex sira fukat ma tanċ kienet bis bazada fuq imħabba l-professjoni legali li jiva verament kien jħobba, per nasa fil-lidej kien kienem dik il ġo -de ġofiħ li rrit jamel il aħjar għal dak il-pajis li dak izmin kienet kolonija. fil fatta da kien student, kien beda u kol sar membru tal-SRC, kien laħaq president tal SRC, kien irrakonta u kol kif bħala l-SRC kien għamil il-Kongress Nazjonali biex jaqqat li studenti kollha ta' Malta, fl-8 settembre u kol, u kien għamil grupp ta' kumitat ta' studenti zaza nazjonalisti ġo l università Għarra minn għemmek id-dajara ta' nil-zerrija politika fiħdan missiri. Papa dejja, nas smajtu għaw kol, ma r kien ħabib so ta' Fortunato Mizzi, Natalino Mizzi, li kif nafu kien Iben Nerik Mizzi, u li kienu kol ħabib ta' Missieri li kienet jistudja biex jisir saċerdoti għil ħabta U l-papa jgħajt li darban Fortunato kien ħadu għant Missieru u għant Nerik, u għallu saqsieħ Nerik xkienet i xoqa tijaw, Missiri kien għalist għari li xtaq jisir avukat, Unari kien għal missiri għal lus smara Fortunato, tifelti għaj, għaj si saċerdot, għaj si assis, għal dikja vokazzjoni. Jek int avokat, ovvijament, dikja professjoni. Pro jek jissegwi li segwejt u tilħa fil-politika dikja missjoni. għasib dak kif ħarżem li le lej ħajtu, kif jiprofa jgħamel xaħħġa minna missjoni ti. Meta missiri laħa avukat, ovvjament, mux dejem kien faċ li li tibda ħajja ta' polib, ta' avukat xaħat li essenzialment ma' kellu lebda background ta' professjoni legali fil-familja tijaw. Missiri ma' kien xisħijajt li missiru nannu tijaj, essenzialment kien jħadem il-liċeo pala l-kurtinare Però Pero dejem il-ġenituri tijaw għamlu ġofiħ li mħabba li li titallem. Dejem imbuttaħu biex kompli it talim U minn beda di l-ħajja dan namur għara l-vokat. Da' kizmin ma kienx ġmin faċli u kien id-deċida li l-ħak u koll jitħol fru fitxu ta' ta' kizmin l avukat tal-kuruna, l avukat ġenerali ta' kizmin. Pro ma kienx iċiħi esperienza li dam ħafna fija. Għalix meta kienem l-elezzjoni ta' 1966, id-deċida li ħalli l fitxu tal tal tal-kuruna biex jissieħet mal partit partijt nazjonalista biex jikontesta dik l-elezzjoni. Kif nafu il li li dik l kienet l-ewwel darba li ġielet, però kienet esperjenza ferrieħa u morra fl-istess ħin. Morra fl-istess ħin għaliex dakinhar li ġielet l-istess jum li ġielet, fl-istess ħin ġielet, mit missieru. Allura dik il-mument ta' fer dejjem assoċja ma' dik it-telfa tal-iktar persuna qrib tiegħu. Pero karriera tijaw mxiet, mxiet il-quddim. Pero mxiet il-quddim u rajna kif bejn 66 u 71 Malta. Kienet mxiet il-quddim, pero rajna kif minn l progress sa pajizna ta' kizmin, tħanna fl-oppozizjoni għax t-lifna l-elezzjoni ta' 71. U għanek nxtiq u kola għanek u għet l-karattru ta' missiri u tal-għu n-nis politiċi ta' kizmin, illi daħal fl-oppozizjoni tal-età ta' 39 ta sena. Is-siri sar membru tal-gvern tal-età ta' 55 ta ta sena. Oppozizjoni ta' 16 sena. Propozizjoni li tal-mitna, għal-mitna pala Maltin, għal-mit il-partitari nazjonalisti, u dejjem mistakar misiri jajt fil mouse meetings il-rota id-dur. Il Ma min konna nintaqaw, dejje kien jajdilom il-rota id-dur. Il U dak rifletti forsi sure, wkoll is-sens ta' positivizmu li dejjem kellu. Fl-aħħar mill-aħħar il-ħajja dejjem ħa taqleb għall-aħjar. Wara l-ħar ħares il-ħajja li dik il-xi negattiva. Tu dak iż-żmien kien avukat li kien jaqsamman, ovvjament il-każijiet tiegħu, il-ġurijiet -il tiegħu, konna nisimawħ Nisimaw nir-rakont tal-trattazzjonijiet, tal-cross-examinations li kien jagħmel, il-ġlidiet li kien ovvjament ma l-avukat ġenerali ta' kizmin fxie ġuri. Pero li- nistak li fl min l-ħar eh, kien jħob jaqsam dawn il-files il li kien ġib id-dar ma' ummi. Il-kumplazzjonijiet, il-transcriptions li kien U kien jħob jħu jisu l-parita xieħzbu l-ġurati min dak kien li kienet taħseb il-mama. Għalix, ovvjament il-ġurat huwa dik il-persuna illi li manda lebda background legali, Pero fl-axar, mill-axar kelli persuna illi għandat tiġi konvinta b'argument legali, ju konvinta minn dak li għajti xut, ju għahjar dak li jixet l akkużat jek jixet. U l-mama, ħafna drabi kienet tajt, taħati. <laughs> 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 U ovvjament, missieri kien jellu kellu emmek, jellu jellu kellu kellu jellu jellu Drabi oħra kienet tajdlu kas faċli. Li ovvijament kien ikun sabħati, kien jħossu iktar għar il-li ma konvinċi. Però għalieħ li mħabba tal avukatura kienet u koll, sensa indipendenza, kemm kien jħobb mis-siri, kien jħob il-politika, pero kien jħob u koll xa li xaħat li politika manduċi kun indipendenti mil-politika, tsakħad e, għal-debattitu. MP deputat, għandu xikun full-time jew le. Missili dejjem kien daqsxejn xettiku li deputat għandu jkun full-time. U dejjem għaliex għax dejjem kien jgħid li jekk tkun full-time deputat ħadd tkun dipendenti mill-politika. L-aħjar ħaġa tħobb il-politika, taħdem fil-politika, però ma ddependi tkun tiddependi minnha għalejxin tiegħek. U dejjem kien jħobb jinspira n-nies, jinsiga n biex i persistu, jistudjaw, talmu, i studjawu, i gradwawu, i jadmu, u fil-politika jiva. Fil-fat nix dinselim, fost fost l-infostin nis li għanna għonek, mandiġrubi maħafna avokati u kola għonek, u għu għu missut, l li t-għandu l-anniversario t imkien e, li kien mal-berdej tal-papa, e, pero u kol nintakar missiri heġu biex i kompli studija, biex kompli karira politika t-jaw, li għaxa li t-jamer u kompla jame. Kien hu gost fi d-djar tan n-nis, waqt il-house visits, u jara r-ritatti ta' n-nis jt-i ta' l-istudenti U għalih kien jara nas dawk il-familji, familji, familji ta' nies nis ħaddima, n-nis li ġejjin mit tarzna minn kull aspet ta' soċita maltija. per jhu gost jara it tfal jt-i li lix u d-dajem dak li t-italem ħatma jisajħu d-għulek. Il-flusi ġu jmorru, pero t-talim jibqa mek għal-omroq biex tużaħ. Proflu l-axħar mill-axħar, arkem kellu fil-ħajja fil professjonali, arkem kien juħop il-professjoni, arkem kien juħop u kol jallem il-liġi, li għatma waqfa, pero l-veru mħabba tijaw kienet għal-ħajja politika. fil taqra -ta u jħet jaqra ktib tijaw, jgħarafti t-ġurijiet l per law, pero n realtà għal l-veru għan taħħajtu kienet xista jagħmel l-aħjar ta' Malta tana. U kienem dan il-sens naħseb ta' nazjonalizmu veru eh, illi li li tħossu gburi li tkun Malti. Sorry, ma ta' kien kiteb il-ktib tijaw u kienet jaħseb xandu jame l titolu. L-owel ek xsib tijaw kien tulli vedrim li teħx xolma. Għalli xudem xas il-li il-bambin taħ l-opportunita li jiex ħolma. U dejjem dak li xtaq jgħamel, li dak li nata l-opportunita li jgħamel, jgħamlu blaħjar mot li jista. U jgħin il-ħattijħol fil professjonalità li jgħamel da. Kien juħob ħafna dik il-ħagġa li ta' tiċa ħagġa li me tal-ħak ministru tal-intern. Ruffin ikkadam, il-niftakar li kontu f li għanda l akkademja tal pulizija U l-lum għadna ingawdu minn dawk il-nis fizzjali li għedin jisiru u joħorġu mill l-Akademja tal-Pulizija, għalli xil il-pajis rrid il dak izmin minn dak għaradak dak li kien ħareċ, illi jikollok korp struwit. Niftakar anka meta kien laħaq minn s-trafajti barranin, kien rrit li konna korp diplomatiku li huwa trejnijat, li huwa graduat. Għalli dawk kienu għaffariet importanti. Proflaħħar min laħħar rrit jara pajizna li jimxie l-quddim. U interesanti anka s-sens jaw ta' xinu l-partijt nazjonalista. Dem kien jajt dwar de di kien jajt da Gasperi fuq l-partij demokristjan. Un partitu di ċentru ke gwarda a sinistra. U kien jenda l-sens ta' fil-wakt li zvilup ekonomiku importanti, pro l-zvilup soċjali, u għada importanti għalieħi. U dik kienet ċaħġa li dejem kienet ġo fih, li rrit jara l-ħattijħor jimxil u d nalqa billi najt li missiri kien il-frott per rota missiri mexa, mexa, ta' ħafna nis. Missieri meċa fej meċa, frott determinazzjoni tijaw. Pero kienet u koll frott ta' opportunitajiet il-inatawlu. Bix jina naħseb illi. Dr. dottor Kadami Adami pala kapta l-Parti Nazjonalista, Dr. dottor pala prim-ministru ta' Malta, kien persuna illi tant' enu, tant' taħ l-spazju biex jimxi, u tant' taħ l-opportunità. Firi jek il-lum niftakru il-missiri pala ministru tal-intern, kien għalliex Dr. dottor Fenek Adami oġbu fi diskrezzjoni tijaw ta' prim-ministru illi għattieħdi l-opportunità li jahden pala ministru tal-intern. Firi jek niftakru il-lum pala ministru tal fajl Barranin, meta kien iż-żmien tiegħu bħala President tal-Assembleja Ġenerali fin-Nazzjonijiet Uniti, again, hija bis-saħħa tal-opportunità li Dr. Fenegadam idejn bħala Prim Ministru oġġ e, li l-opportunità. un nixtieq ngħidu dan il-grazzi Dr. dr Fenegadam għaliex onestament li kien bis-saħħa tiegħek tanti tant u ukoll il-xulxin. Jifieri naħseb bħala karattri daqsxejn differenti. rifiri, <laughs> <laughs> <Li> ovvjament <laughs> wieħed daqsxejn furjus u ieħor forsi daqsxejn inqas ġifieri. Però kont karattri li tant ikkumplementaw il Di din realtà, ġifieri ikkumplementaw il xulxin senza realtà, senza konvinċiment. Nalaq bżoċ affarijiet ta' missiri. Wahda, il-sens li għatma zamġo fieħ, il-sens ta' maħfra. Kif nafu fl-1975, kien ta' inata daqqa tal-imbuba li kwan siħalli tu għal-meħet. Jinsallum għatma naf min kien il-persuna, għatma semmi għad-dar, għatma nix nkun naf. Missieri ħafirru dil-persuna, u għatma kien jisemmi l-okkazjoni. L-politika dik li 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 tħares l-qoddim. diskussjoni ti għaj ma li kien l-erba ta' fraxija għabel ma' Konna fil-gallarija tal tal vreġatura tal-ħarsu li l-bahar, u kien dejjem l-imsoqsija tijaw li li kif kien jgħamil ħattijħor. Xie pianijiet għandek, xi t-pjana sabiħ, xie t sat sabiħ għat-turizmu għaffert uħrajn. U dak kien naħseb dik il-ħagġa li dajem stimulaħ il-qoddim, dik il-ħagġa li trid għamil dik il-ħagġa il l-bira huwa l l huwa passat Il-passat tużaħ biss biex titallem minnu. Pero fl-axħar fil-ħajja titħares il-qoddim. Titħares u jkollok vizjoni. Nara billi najt il-li kien muxi missir il-li għatta ħafna ħin maħna. Il-ċirkostanzi tadaw dawk izmin ma kienu ċirkostanzi il-li kienu jippermettu l-li għatta ħafna ħin

kien jallimna bl-eżempju. Pero kienu sissi fuq wahda, id taħat, il-familja, ċitkun tkun kolla fil-imkien. Dik il-sens ta' familja għalliħ kienet importanti. Pala religjon ma nistax najt li kienx estremist, ma kienx għaddis, pro kien juħob un-bat il-valuri, il-prinċipi ta' religjon. Devota l-Madonna tal-Karmu kif ta' so' inti, Sur-Prim-Ministru. Kien devota San Paul, għada kien iġi festa San Paul. kien jikantan għal sankt Pawl, minn filodu sa' la Friġ, fil-Flaġija, kontinu gosti li ma kienx ibatni skola, għala kien it-treħiet minn festa publika, jiena kontinu kjaċir li ma għandix skola, bis-saħata San Pawl, eh, b'dejti nsi devota San Pawl minn dak iż-żmien, <laughs> pero ovvjament da' unis-sensa farijiet ta' devozzjoni. تفلوري، تأوتميزمو، وأوتميزمو اللي دي لديها اللي من كايا كلوش في الحياة، you have to keep smiling، دون مفاريط دي يناب على إبن تياو، نسيبيرا اللي نبقى نوزم الحياتي، برفق كلوش نص، الهبيب، المموري، اللي هلاليا، كل جرنة دي بقى نئس، عالينا مكنش نئس، بقى مانا، Tantħalina memori jisa tnej xuħ mana kuljum. U u li inkom u kol tip tozzun dik il-xaħġa tiki t-tifkira miħaw biċi bħaxħġa tijaw dejjem teħx mana kuljum. jum Gvido Damargo kienu hoppu ukoll ħafna il-mużika kifu il-kultura taljana. U wahda mill-kanzunetti li kienet favoriti u kienet bladubju il-klassika Karuzo. Naħseb li huwa biexira li nisimaw għawfdin nis-serata tal-lejla. Walek nis il-violinista Valmor Montfort biex jisemmanna puntu Karuzo. thank mm -hmm. you Grazzi Valmor ftit muzika li tkompli iż-żewwa s-serata tal-lejla. Gwida De Marko jibqa' magħruf għad t tiegħu, diskorsi fil-rati ta' Malta, diskorsi waqt il-mass meetings tal-partit u diskorsi fil-Parlament u tant postijiet oħra. Diskorsi li dejjem waslu messaġġ ta' tama, ta' kuraġġ u ta' fiduċja. Klim li dejjem għanlu il qlub tal-Partitarji Nazzjonalisti. Illum ser nisimaw siltiet mill il diskors ta' Guido De Marco fil-parlament malti. Kienet il-seba seduta nar is 16 meju tal-1966 meta l onderevo li Guido De Marco għamel l intervent tijaw fil-parlament li tant kellu stima U lejla Dr. Filip Farrugia Randon ser jinterpreta s minn dan il-diskors u eżattament wara ser fiċer qasir asir fuq Guido De Marco. Na, president, il-lezzjoni ta' sagrifiċju nafuha. Nafuha fil-familji ta' għana. Jek kem professjonisti din in-naħħa, jem professjonisti in-naħħa loħra. Għonek, għanna t-falu koll li jafu d-batija. U jafu xinija l ħajja ta' sagrifiċju. U jafu s-sagrifiċju tal-familja ta' Ma jaxsebx li aħna ser njiħdu lezzjoni fuq sacrificiu. il Il-Partit Nazjonalista mux partit ta' klassi wahda. U jiftahar li mux partit ta' klassi wahda. Il-poplu kollu u għamana. U aħna ma niftahrux klif li aħna partit tal-poplu. U sur-president? البارتيت ناسيوناليستا يبقى قوي وسيري كومبلي يبقى قوي وسيري كومبلي يبقى قوي على شوارايخ و مش بس الهديمة مش بس السنيور مش بس الاساسين مش بس الارتجان الافوكات والسنيور اما اندو للكل هات ورايخ وعنده الزازة ورايخ البوبلو ايت وراينا Għalix aħna l-poplu tajniħ id-demokrazija vera. Il-poplu jgħat warajna għalix għallimni ħahna. U mux intom. Konna ħahna, il-gwer nazjonalista, li ftaħna l iskejjel Kien il partit t-tanerik mitzi, u ta' tazerugu tal gross li zejnu din is sala għal-tant u snin, li ħat minn dik naħħa ma jistajer saħdejum għal-sagrifiċi li għamlu. ودان مش بالزيت لو بوزيسيوني هارجو يو يستأسونا، شاملنا احنا الحديمة، احنا نعدولوم سو بريزيدنت. اللي احنا الحديمة في اللميتي تاع البوسيبيلتايد الفينانسية ريتانا، أميننا داك لماملوش ماملوش أوما. ين نايدولوم من هالورا. كنتو انتم اللي حسبتو بشي الحديمه تاع ليف. كنتو انتم اللي خسبتوا ليكونوا بنسيونابلي كنتو انتم اللي تعيطوا زيدا متل الكفر ناسيوناليستا زيدوا معليش داروا للزاير عندو يربح فوق الكبير عليك احنا نكملوا نكبروا برو حبيب اي اي دولي مين كين جاب الاندبندنسا او مالتا يك مش الكفر ناسيوناليستا Intom ta' naħal ohra kontu tiftaħru bl-integration. Aħna niftaħru bl-independenza li ġa' borċo u l-gvern nazjonalista. Aħna, sur president irridu najdu l-partit nazjonalista mux bis u l-partit leġittimu tal-poplu malti, mux biss u l-gvern li tal-il-Malta Kostituzzjoni il fija drittijiet umani kolla u ma protetti, Mux biss sul gvern li kien l-ewwel wieħed hawn Malta li għamil qorti kostituzzjonali preċisament biex id-drittijiet umani u drittijiet tal-bniedem jiġu protetti, intonorevoli. onorevoli, qed tajjeb fejn il libertà tal-espressjoni intaħa. Imma jekk huma jridu li jkollhom il-libertà tal espressioni ħaj li jridu kontra l-Knisja, kif allura jpretentu lill-Knisja? M'għandix ikollha dritt tajt li tridu li jidrila. Imma l-libertà tal espressjoni għal-jom biss one-way traffic, Sur President. Ekbis jgħemnubija. Għal-lina u koll, il-ħabib tana li bħal-issa u mil-kamra, li aħna ħallejna l-qat għaw malta Imma jien jaqbad n su Sur President. Meta għara li fil-program politiku tana għal-ohra, għal اليوم ما سات لتشور ورا الباجيت يبروفاو يعملوا كوميسيوني بيش ياتو شول الكل هاد. ازا علينا ايطاليش هاد. اليش متاو ماكينو في الكفيرن. هل لو ملاربة تالف روح ادا داوكسلين كولا وماكينوش كاباشي في داوكسلين كولا يهدمو ملاربة تالف روح، نونستانت الانتجريشن. نونستانت الكير اللي افتحرو بيوم اللون. نونستانت ليميغراسيوني ان ماس فين كينو li l-emigranti jibbatu għon fl-istiva. Mbatissa, irridu jibella u l-nis li għamlu l-full employment fit t-tletxur. Allura, so president, jew da kinar ma kunux jafu jikvernaw, jew inkella ma nemnu komx il-lum. Dini l verita storika li toħroċ mid-disfatta politika tal-Multa Labour Party. Dini differenza Bejn il-gwer nazjonalista u l-partit taburista. jew l-partit Soċjaldemokratiku, jew xi xid decidu li sejhulu fl ħar għaliex lan as-lisem tal-partit taħħom, għadu ma d-deċidew xandu jkun. Għaliex fil-li sejhulu soċjalisti, fil-li sejhulu soċal-demokratiċi, lan as-lisem tal-partit taħħom, għadu ma d ġidaċis.

mek smajna silta muzika li oħra li kienet għal il-professur Gwido De Marco Osso Lemijo. Għal-erbajn sena Gwido De Marco ħadem spalla ma spalla ma Edi kap tal-partit u priministru. ħadmu fi zmini id li fejn id-demokrazija ta' pajizna kienet medda. Tu l-snin illi ħadmu flimkien għamlu rivoluzzjoni sekta fi soċeta u l-ekonomija maltija. Pajizna għamel għabżit gbar fil-edukazzjoni, fi s saha fl-ambjent u fl-sħubija fl-Unjoni Ewropea. Dan kollu mertu ta' dawn il-personagġi illi ħallew impatt fuq l-istorja ta' pajizna. U biex jaqsam l-esperienzi partikolari ma' ħabib u anke kollega, nisti denissa l-President Emeritus Dr. Eddie Fenekadami. Meta għabon, naħseb biex nitkellem il irrealizzajt il illi ħajti, 77 sena, gwido 80, samta ma gwido mux biski fadu gfint fil-ħajja politika, għal 40 sena neħxu ħajja spalla ma spalla, ma l gwido għandi stampa ċara ti għawien, il-kulleċ sana l jiena tħalt il-kulleċ fl-1942, kelli 8 snin, xi sena wara jew forsi sentejn wara u daħal ikbar minni, daħal fi klasijiet ikbar minni, però warajja. U konna dak iż-żmien kien hemm ma li mill il ma jiftakru hawn l-upper ground u l-lower ground. L-lower ground kont titla b'xi ħaxar tarġiet u konna għaddoq il-qampina u l-klassijiet imorru kulħadd fil-fila u kulħadd hemm u jien ma nafx għaliex. Għandi ċara, kikuna fin pinġin ta' gwido tiela mill-ground tisfel, jaħna l-tassi tagħna konna fil-ground ta' fuq u għandi l-imiġ ta' gwido li l-pressjoni hija żagħżu bix-xorġ dak iż konna bil-qalzi qasir u ma ta' mbagħad issir ġuvni tilbes il twig, gwido bil-qalzi qasir, xaru aħmar. U ma nafx għaliex, ma nispjegax: din hija stampa li għandi, ma niftakarx xi studenti ieħor fil-gulles San Luigi li għandi hekk stampa tiegħu min jaf għaliex. Hekk kif l il-ħajja naħseb il li kienet prezagju din l-impressjoni tiegħi ta' Gwido għal dak li kellna nagħmlu eh, flimkien. Għax gwido kont nafu mhux biss il-kulleġġ San Luigi, il ma tajt kont għax niftaklu l-ewwel darba ħanajt li missejtu li l-Gwido kien fuq il-palk ta' San Luigi fil-play eh, Merchant of Venice u kien xajlok. Hija kien Antonio u jiena l-parti tijaj, kważi eh, tlet-snin nizal minnu, kienet bla diskors. Imma kienet li meta et jipper ora fuq il-Pound of Flesh li rritiħu minn Ant Antonio li kien hijal gbir, jiena naqbdu minn spaltu un-zommu mill-li jersa lejn Antonio dak fuq il palk Naturalment wara niftakru l-università. Gwido l-università fil-kors ta' qabli. Gwido attiv, gwido mim l-inizjattiva. Gwido joħlom dejjem, joħlom mux fil-sens negattiv tal-ħolm, imma toħlom fil-sens li għandek vizjoni. U niftakru, inti semmejta, Mario semmi għamlu referenza li għakru organizza kongress tal istudenti Jina kontem, ħarġanajt kors ta' għara, per niftakar sew, kem kienem mistidnin niftakar l-Albert per eżempju, kellimna fu il-futur ta' avukati, etc., etc., u l-anima ta' dakil il-kongress kien eżattament eh, Guido. Fi niftakru l università tara dal-karattru tijaw eh, il-ħin kollu bollenti, il-ħin kollu jirrit jammel xaħġa, jirrit kollu Iħin kollu b'vizjoni, s-san għamlu, fej s-san morru, x-ridu għamlu. naturalment ġi izmin tal-politika, s-snin 60, u gwidu emmek raġawera il-karattru tijaw, l-inizjattivi tijaw, partikolarment fil-Partit Nazjonalista. Meta najdu is snin 70, meta l-għu għal-partat nizjonalista għara disa snin fil-gvern si bna fl fil-oppozizjoni, kienem il-movement fil partit għal-bidla. U għidom kienu wieħed mill-animaturi primarji għal-bidla fil partit Pero kellu karakteristika. li bmarka l-karattru ta' għidom. Waqt li ħafna minna konna maġlin, rridu l-affarijiet jiziru kem jistajkun malajr, Wigdo kien nsejħlu il-moderatur. Il-bniedem il li jrit jimxie, pero iqis il-passi li se u meta kunu daqxen forsi maġlin. izz kien u bil-prudenza kolla minnajra antagonizmi imma bil-kelma li t-perswadi jimmodera il-situazzjoni. U għek saru l-bidlit gbar fil-Partit Nazjonalista fil-snin 70. Wasanna sena 1970 seba u sebajn fej il-bidliet li kienu saru kienu waslu biex kuna bidla u kol fit tal-partijt bil-konsens ta' kulħat. Mertu ta' gwido, mux biss, imma mertu mux zaħir ta' gwido li il-transizjoni kienet veri smooth kienet aċċettata u eh, inkoraġita minn kulħat. U emmek jina sibna ruħi, sibtijin u lilu, kompetituri, għatmeċċija tal-Partit Nazjonalista. U niftakar jien għamilna kampanja, kampanja b-serjeta, kampanja fost e, il-tesserati u supporters tal-Partit Nazjonalista, kampanja li dorna kull raħal u belta Malta u niftakar ġurnata minnu minn id-deċidejti O, tu my surprise ma ta' mor għawde, jizib u gwido għawde xukol. Un l-kampanja, induru l sezzjoniet kollha tal partit nazjonalista biex s-sir lazla fil partit tal-kap tal-partijt bliktar mot ta' eċitat, imma bliktar mot ta' lealtà. Sa' kem saret l-elezzjoni, b-rizultat, jina maġieċe l-etkont fil-ewel imma l-maġoran eccetera u gwido il-ħin kollu bliktar mod leħali jikkompeti miħaj u meta jinerbaħt jina naħseb l laqwa tal-karattru tijaw. Illi kien l il li ma rebaħx u il-leadership tal partit imma ċetta li kun deputy leader tal partit u mux wall r-wol tal-isem kien deputy leader tal partit imma kienet ċaħada ta' sustanza u ta' sustanza għawija. Li rajni għan bat titħaddem fi snin ta' għara. Gwido kien il-bnidem narġanajt kif diġajt illi jimmodera laffarijiet. Għax għaddejna minn krizijiet politiċi kif ħafna minna il jiftakru, għu ħorajn zaħza li ma jiftakru għomx, daw kien zminijiet imma kienu zmin ta' eċitament għawi politiku eh, fil-pajis fejn ridnaħna immexxu nejnu li l-pajis jimxi eh, f'diffikultajiet. qoddim eh, f-difikultajiet. l-independenza zmin tal-independenza da kiz kien zmin <coughs> glorjus tal-partijt nazjonalista fejn aħna l-pajit kien veri buojent u l-ħat miċi l-qoddim eh, gwido smajna li diskors fil-parlament, però un bad bdejna is isnaj, isnin eh, semajn kif diġa etta minna riforma kbira eh, fil partit pero ġejna għad-difikultajiet. Per eżempju, meta ġejna għal emendi kostituzzjonali, L-emendi tal-1974 u, u l-emendi jumbat ta' wara l 1987 e Li kanna f-situazzjoni fejn nafu xirridu aħna fil partit pero id-difikulta biex naslu fejn idna. U naħseb il-li gwido raġa wera l abbiltà tijaw li ikun moderatur, jimmodera pero jaff sewa fej jirdu naslu u ma qatt ma jiddevja mill-iskop finali l-ħedimna li Naħseb l-ikbar moderazzjoni fil-sens, moderazzjoni fil-sens li jimmodera bejn l-idea differenti kien, meta saru l-emendi tal-1987, sewa sew qabel l-elezzjoni ta' sena li kienu diffikultuzi ħafna U jiena nistqar li jiena kultant kont nitlef il-pacenzja fil-sens wa ħadna e, paċenzja bizzajet ejew iġri x-iġri ċerti atteġġamenti, pero gwido kien dejem jikkalma, il sitwazzjoni jitkellem ħafna drabi. <laughs> e, kont se kelma mish propja, kont ma nin edha fil sens li kont nuza u kien jafu, għanzi kien im u imu jaffon ta sidru fil diskussjoniet, un um bat pero dejjem kien jajt imissa jina etni proponiek u etna qbelek, imma dal etna ma imma jek ma mmurx u jikkonferma għantedi għant il partit Tara l-irġulija tijaw, tara id determinazzjoni tijaw. Jina lija kien verament persuna li kien kellu il-vizjoni. Kellu il-vizjoni jumbat meta ħadna l-gvern fl-1987. Vizjoni assolutament illi l-ħin kollu t-ġeddet. Eh, Mario Semma meta sar ministru eh, tal-intern responsabli l pulizija krizijiet li kena immedjatament wara l-elezzjoni. Niftakar eh, darba ċempilli, meta fil-bidunet, ftitxur wara l-elezzjoni, għalli s-situazzjoni z-out of hand, l-offiċju jina mort nġri għandu, un-sibu rrabjat ħafna għal kif kien għedu ġiburuħom il-korb tal-poluzzija. Kien jaff kemma kienet situazzjoni diffiċli imma affronta eh, bil-mod naturali tijaw, illi jamalizza, jara xini situazzjoni u jfittex it triq li rrit jaddi minna biex jasala l-vizjoni li kellu, għal-dak li rrit jasala li. U naħseb l-ewel xur u l-ewel snin, għara lezzjoni 1987, verament it-testjajna il-kapacità ta' gwido biex ta' bil-ħak nimxu l-qoddim minajr, minajr ma' jkonna problemi li ma stajnix aħna naċċettaw. Kien nidem ta' karattru u li jaħseb, u naħseb da' importanti ħafna. Kien nidem li kalm imma il-ħin kollu tinnuota il-li jaħseb. U kien mill-ewel s-semma fil-fiċa għandikun spalla ma spalla miħaj. imma jina niftakar, per eżempju, il-vizjoni l-1979. Niftakru li l-1979 kien hemm il-famu Seven Year Plan li kien jispiċċa l-31 ta' Marzu ta' dik sena u jiena kont mort fl-esekuttiv tal-partit fi frar, jekk nirser dwar l-20 ta' frar, u proponiet rezoluzzjoni. Ettaħna taħna għanna il-famu il Seven Year Plan kien jispiċċa bil-kliem nikkwota preċiż the future beckons after 31st of March 79 u jina jett evidentement il-gvern tal-ġurnata ma kienx jafsa se jidri, għed jajt futur, futur, ma dal-futur ma nafxinu. U jini proponiet li l-futur għanna najdu għanna nafu xinu. Il-futur għandu jkun Malta fl-Europa. U għidu mux biss għabell miħaj, imma kien iffirma firma il-rezoluzjoni li kienet proposta minni u minnu fl-imkien l-esekutif eh, tal-partit. Vizjoni l-istess liħabnija bl-ikbar eh, serjeta u gwido eh, kien ċertament ispirat, kien mimli enerġija, kien mimli heġġa, kien mimli vizjoni, għal-din il-vizjoni ta' Malta eh, fl-Unjoni Ewropea. Naturalment, Malta fl-Unjoni Ewropea li jumbat aħna kena l-okkazjoni illi s-sir realta. U Guido e, embekku kollu għara wara kemm kien albini, kemm kien kuragġus, kemm kien kapaċi in-negozja. Illum, noħdu għon for l-affarijiet, tħalna fl-Unjoni Ewropea, ed-inem, niftakru. Ma Ma kienet assolutament xejn faċli, li Malta titħol fl-Unjoni Ewropea. L-ewel difikultajiet li esplicitament kun jajdu nafuċna anke l-ħbib kienet Malta, Malta zaħira. Malta erba mitta fruħ unsa titħol fl-Unjoni Ewropea bil ġermanja 81 miljon u għandha l-istess bħal dan, taraw, intom għandkom trattat ta' assoċjazzjoni, eħja un-namluħaħjar, trattat ta' assoċjazzjoni ma' ti pretenduġi z U aħna konna najdu le, u għidu bliktar mod għawi, kull meta kien imur, kien jajdu l aħna pajis indipendenti, aħna sovrani, aħna irridu li nkunu membri tal-Unjoni Ewropea u bil-vot daqsħatiħor. Illum naf dawla fejn u għadu għaw for granted. Imma narġanajt, jek morru l-ura għal-dawk izminijiet, kienem il-kuraċ, ta' guido, ta' għana l-koll, imma guido ċertament kien wieħed li ispirana l-koll biex nimxu. Difikultajiet, tlifna l-elezzjoni design 1996 u fl-1998 rġajna rbaħna l-elezzjoni. U guido raġa ħan eh, l-inkarigu l-li jara kif sewi l-ħsara kienet sara. Jina niftakru me ta' ġilura minn Brussels fejn mar wara li irri għattivajna il-talba taħna għal-sħubija fl-Unjoni Ewropea, uġilura brabja kbira, għal-liġ krem għallu, il-famuza espressioni, illi sma' għabux xaħġa, ħaġa meta fett il-komt bidlu, da' u da' l-espressioni preċ Switch on, switch off, switch on, switch off, ekk. U għuido, mill kurraċ kollu, jinsisti, naġanajt, marridux noħduħum noħduhom l-affarijiet jisom. Jina niftakar, niftakar il-ċusell li kien dak iż-żmien President uh, tal-Awstrija, tal, tal anke lili. Illi li ma jentom issa jinna fissalar ġen bidel il-gvern u tarġa jibdilkom, fir ma kienet faċ li xejn, pero għidu kien narġa determinat u juża klimi mi <laughs> bes, anki u d-dimi ġili li, -li ma reċ najt imma iżom dak li huwa drittana. E per l'aura colla, una scelta in domanda da mandatana all'adesione all'Unione Europea e guido Col che lo kellu vizjoni. Jina naħseb, jina għara l-1989, kien hemm għal ewwel għara l-1987, kien hemm ċensu tabona li kien il-Foreign Minister u bad sar President u għal sena kont zammet l-inkarigu jien tal-Foreign Ministry. Però realizzajt li ma jistax kun tkun il ministru u Foreign Minister uh, ma, -ma, -ma jistax kun li u Wett il-gwido li għandu jisir u ministru tal-affarijiet barrani u l-ħedġa li daħal għal dan l-inkarigu ġdid. Kienet insertat illi kena id-dritt għal-presidenza tal-Assembleja ġenerali tal-Nazzjoni Uniti u jina kondiġa informajt li jien mish sanacċetta li jinkun jien il-president bħal foreign Minister ta' Malta għal dik Pero ma li sargwido għalli lejna għetlun għak, naħseb l-inti għandek taċċetta un-insistu li tkun inti l-presidentu uħada b'l-gbar serjeta u mux bis għal-Malta imma ħa r-rwol ta' presidenta l-Assembleja Ġenerali ta' Nazjoni Uniti billi ħa inizjattivi li għatma kienu t-tihdu għabel l-Assembleja Ġenerali ta' Nazjoni Uniti. Nħarġa najt dina eh, Gwido eh, il-vizjoni tijaw, il-ħedġa tijaw, eh, kważi turbolenti fħin nifsu, ma jaffxie otkwiet, irrit il-ħin kollu jara x'se eh, Jina naħseb il-li eh, il-Gwido, għafna jina eh, minn dak li għalak kontajt najt, u da riflessjoni għamed mija jennifsi, realment ma nafx, għawx persu noħra f-pajizna li jien eħt fil-vicin t-għaw, da' kemm eħt ma' U li jimxiejt mi għaw, f'difikultajiet u għaffariet zbieħ, da' skem eħt ma' U matan ħares l-għura għamin ħafna ġit l-pajis, jiena il-Prim-Ministru, pero deċizament mux biss il prim ministru ma' l-bniedem mim ħedġa li fejnaf, ma’ matan it Mario marju għam il-referenza li fu il-lat soċjali tal-affarijiet. Gwido kien jħoss verament li l-iskop primarju tal-politika huwa il-ġit tan-nies, il-common good, li rridu naraw verament il soċjetà tagħna n-olluwa. U dan kien iħossu u ħadem b'awwa kbira għalih. Jiena naħseb kol għandna nkunu grati għal Gwido assem li huwa ta' għall-iżvilupp ta' pajjiżna. Grazie. L-1999 il-professur Guido De Marco rizegna mill-parlament biex sar il-sit president ta' Republika ta' Malta. Wara din il-ħatra, Lorenz Gonzi kim maħtur viċi prim-ministru fil-kabinet tal-prim-ministru Eddi Fene Kadami. Lorenz Gonzi kim ħadem fil-qrib ma gwida de Marco fil-kariga ta' segretario generali tal-partit nazjonalista u man -dik ta' ministru tal-politika soċjali. Nistiden nista l onorevoli Lorenz Gonzi prim-ministru u kap tal-partit nazjonalista sabiex jala il-serrata tal-lejla. Grazie ħafna, wa pjaċir tija li mux bis jgħat maqo ma f Venera post li kien l Guido. Ma li da wizzewġ diskorsi kem ta' Mario kifu kol ta' edi u kważi kwasi tħossok izeket dbil bajk ġo memorii differenti tu tul fazijiet differenti f-ħajitna. Anki waqt li għat nisma li l-ledi jissa, moment minnu waqt għat jitkelle l-periodu ta' zmin meta Guido Kinsar, president tal assembleja ġenerali tal-Nazjoni Tuniti, da' kizmin, kizmin me meta fil-parlament il-gvern ta' Fene Kadami kien gvern ta' maġoranza ta' siġġujiħet wieħed għal-sena sħiħa il-parlament kellu jopera f-situazzjoni fej gwido kellu jissifera għal-periodu tazmin barra minn Malta u fl-istessin xogħol tal-gvern jepaddej. Imma mux dak li rrit... fakkarni f ġohra. fil-funeral tijaw ġi għaw Malta il-kap, il-shejk tal-Kuwajt u ġijaw biex ikun prezenti għal funeral ta' Guido. U ma naqqas semmi xaħġa li kien semmili l-istess dal prim ministru tal-Kuwait meta konna zorna Autonio Borċ eh, jiftakar u kol, meta konna zorna l kuwajt ma naqqas ma semmi l-ammirazzjoni kbira ta' Guido għalix meta kienem l-invazjoni tal kuwajt Guido li kien et jipresiedi l assembleja Generali, آمل مصا لأت قبل أبل من حق لأبل ولأسوراي. كانت هي بريسيدي وشندها الـ Prime Minister Tal Kuwait occupied من العراق بش يتلفو فوق البوديوم Podium. Guido نزل من بش يلأو ويأكو باانية هالـ Podium بش يعمل الدسكورس. أم. ودين كانت شهادة لي نرجع نربيتي أت ما صارت و تسمى منه بهالـ Appreciament ملْكبار ta', ta, ta tija, u personali lej Guido De Marco bħala personaċ li fem id-difikultajt gbar tal-Kuwait li kienet f'dak il-moment okkupata u, u, u kien ovju niftakar il gwido jajt dak pajiz zaħir u jek okkupat dak il-pajiz zaħir aħna għanna izjet minnħat id-dover li nkunu għedin maġembu, li nkunu għedin miaw, praktiku, tanto, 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 li nesprimu l-solidarieta tana b-mod vizuali u b-mod pratiku, għankif fdak il-moment diffiċli. U tantu tanta farit uħrajn li għame l-umbat waqt il presidenza tijaw. Ma, jino u għandi l-esperienzi personali tijaj ma għuido, għanki għaliex meta bdejt jina bħala student l università kien għallim tijaj, bħal ma kien għallim ta' ħafnu uħrajn li u ma' ma mux bissallim kien għanki tutor tijaj ta' tezi. Peress li jina għazilt tema ta' tezi dak iż-żmien l-attruppament lan l l-assembli marbuta u kol ma l-kwistjonijiet li dak kienem um, protesti dwar il-Blue Sisters u għallura l pulizija li kienu għamlu tella u n-nis l-orti minn ħabba li sar uh, uh, din il-ġemma tanis nis li l-taqad biex ti protesta fu l-Blue Sisters u jinder li li kelli għamel tezi dak izmin fu da u kien il ti għaj, jem stejjer differenti, mux sa' mux sa' noqot, nirrepeti jom unek, tajjeb, għax baqa ħanajt parentesi zaħira ġdina ħelwa pero din l-istoria jina din marelli tezi, ma marriċ japrofaj li l-axar kapitolu ta' teżi baqa sa l-axar ġurnata jina rrit nissotto metti teżi ġima wara u da sa l-axar ġurnata għadna għet nilabu bil-konkluzjoni u niftakar niġajt il-flett ta'kom l-appartament ta'kom San Paolo il-Bahar Mrs. DeMarco kienet edha jemmu kol u bdejt najdu ma issa, ma nistax xie, għat issa li tfajla ti għaj dak izmin kien Kate kienet la ruzan. Le, għed tit-tajpja li dit-tezi ma kien veru xej, ma kienet skuza konvenjenti, biex najdi la terġa tit-tajpja li l-kapitolu tal-axar tal tal-tat-tezi u għalli għara ranġaw, ranġaw, imma tkun l-esta. U l-estajnija u għaddit, u għaddew snin Sa Sakem sirt speaker tal-parlament. U fl-ewel ġurnata li jina speaker tal-parlament, E, saret sar riċeviment sare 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 għalija e, fil-parlament, bit-tfajlit kolla tajpisti li kienem fil-parlament, miġburin fil-kamra. Uġi guido li kien ministru tal-affarid Baraninu kap tal-kamra, biex jagħmel diskors, u l-ewel diskors li jgħamil, li dat-fajlit kolla, miex burin, jina għadni speaker frisk frisk, etin s-silla, u għal-ġurat, għal-ħanajdu l-kom għallom xinu speaker li jgħantkom, da jisfrutta l-innisa fit tajping tal-tezi tiegħu. U l karriera tiegħi ta' speaker fil-parlament b'did l incident mux incident, avveniment hellu li johroċ il-karattru sabiħ ta' gwido, kif kien, pa' jiftakar ċerti affarijiet u bliktar mot ek eleganti fl istess ħin um, jien li l-dak li kun jidħol fil-responsabiltajiet u jifatxa responsabiltajiet partikolari tijaw. Meta nitken fuq persuna jo personaċ li kun għame l-impressjoni għalina fħajietna u għanki għal pajjiżna kull tant għal-menu jiena ek naħseb u naħseb kull ħattħali, jikollu ċertu ritratti stampati f-moħu. Jimma li tajdi li gwido de Marco, għandi ċertu ritratti, jisni kamera. Ritratt minnum der fil-feature, Guido De Marco, George Borgio Livir, brasu Moħħu, eh, eh, al-fasċat, għax kienadu kif għala daqqa kienet il-ċelebrazzjoni tal-Festi tal-Indipendenza. Stampa ed stampa oħra, Guido ma' edi fuq trak fil-Zajtun tal-Barrani. Ritrattiju ma imma mux ritrat, da' stampa, imma għax ma' konċem. Imma tiċ li kien sar eh, ta' abdella ta', Abidilla, ta Paolo Abdella u kol, l-istess situazzjoni oħra illi jina niqpa niftakara. Ne Ma batem stamp stampi eh, illi u kol ħafna mil punti li s-semma Mario u Edi. Per eżempju, stampa f-mokħi jien meta kon speaker il-parlament guido jaqsam minn fej bil-eda u għal fejkin bil-eda mintof u jqatta sija bil-eda maġemp mintof u il-naħa l oppozizjoni jitkelmu, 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 jitkelmu. E, li ki, to, h -h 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 turi bil-fatti, -bil jek, eh, vizualment, dak il-kapacita li kellu gwido li għal-avolja bil-konvinzjoni determinazzjoni kbira ti għaw, ma kien jiddeja xej, għanzi, ħossu kondu ħafna li jimur jpoġġi. Mux jipoġi ma min issa għet jargumenta mija, ma saħan sitra ma personaċ par ma kien mintof, e, biex jipoġi bil-edamija u jiddiskutu, jitkellem ċerti għaffariet li kien minn fej konti nkun bil-qeda bħala speaker eh, jien kont nisma xikun għet jintqal minn minn għet jitkellem, pero bajnejja jja eh, fuqom fuq u mitnej, xan itnej, daċxaj mitnej zewċ eh, Xkino għedin jitkellmu, xkienu għedin jaħmu bajni u dikija stampa illi ma ninsaqat. Daħs kem ma ninsaqat stampa oħra marbuta maċħaġa li għal eh, eh, Mario. Il-rabta għaw. Mal-festa mal tal-Karnu, mal-Madonna tal-Karnu, wahda mill-affariet li kien jiftaħar ta dejen kienet, il applikazzjoni kien ta' Malta l-Unjoni Ewropea marbuta mal-festa tal-Karnu. U ba' għajsemija, sal-axħar tija u ba' għajsemija. Il-fat li applikajna l-Unjoni Ewropea fl-istess ġurnata li kienet il-festa tal-Karnu, mux kombinazzjoni kien marb u hemm fej et jiprezenta di l-applikazzjoni l-ex-ministru tal affarit barjanin italjan, eh, Demi li kien qed jipprezenta għalu dik u allura l-istess ma nistax ninsa laqqas il sena li għaddiet meta ma laqas li attendi għal festa tal-karbnu il-Belt. Tlezzi għatu nofs, pani ġirku li ba' jem, baqa um, eh, u ma ninsa il-fat il-li ftiġranet għabel ma u kien għadu kem għadda min krizi. U um batir kupra minna jisur xoċta u jimmort naraħ u l U xin wasalt kienem il-familja kollha miġbura madwaru, derli li ma kienx moment, sellim til kolħat tu mortura l-offiċu. Iktar tart, ma niftakax da dakinar la, dan irċevi telefonata minnat Mario, għalli għaw xaħat t u kien guido biex jirringrazzjani li mort narraħ l-isptar f'dek il-kondizjoni li kien, insomma, u li tanta prezzal fatt li mort jena daqs kem kien li kienu u tant nis oħrajn u personaġġi oħrajn. Dawn ma kollha affarijiet li ħorġu ġmil ta' dal-karattru tal bniedem li tant tikkontribwixxa ma tal-punti tiegħi xtaqt insemmi aspett differenti forsi jidri li jidhir li għandna nenfasizzaw il-lejla. Għaliex e, Guido fl-opinjoni tiegħi kellu tlet kellu ħafna żjed imma sa niprova nafas fuq tlet valuri partikolari Anyway, matchup, um li fl-opinjon tijaw joħorġu b-mod għawi ħafna mill-esperienza li għandina tijaw. Dawnet, kien il-bnidem illi bħal ħafna uħrajn fil-Partit Nazjonalista edi, l ewwel uħed minnom imma uħrajn, pero kien il-bnidem illi kien jemmen veru dak League Mario li Mario għal li kienet l-ispirazzjoni tijaw fil-bidu tal-karriera politika. l politika fl axar mill-axħar. Ija -ja -ja misjoni, ija miex professjoni, miex vokazzjoni, mija verament missjoni, u missjoni biex tkun ta' servizz. U servizz għal dak li il-ġiet komuni. U naħseb eh, Santa Venera u da uwa, eh, -uh dal uffiċu għawnek u post tajjeb fejn amluħ dal-statement għal iċi il-raptatija u l-mod kem kien viċin man u kont induna, kont titkellem miegħu u jiltaqa' miegħek u jkellmek u kważi jindirizzak bl-ewwel isem tiegħek u juri li qed ikun u jifhem dak li qed tajdu naħseb hawn ġo Santa Venera min jaf kemm għamel laqata hawnhekk, min jaf kem għamel dialogi hawnhekk, min jaf kemm iltaqa' ma' hawnhekk, min jaf kemm ipparteċipa f'attivitajiet hawnhekk li fiha ħareġda l-element sabiħ ta' servizz fil-politika li tuża l-politika biex tkun ta' servizz għal, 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 għal poplu kollu ta' U il-li l karriera twila tijaw fil-partit nazjonalista, fil-ferħu fil fil-niket, għax kienem momenti ta' ferħ, pero kienem momenti gbar ta' niket, ta' dweja, ta', ta periklu, ta' gasta ta' frustrazzjoni, ta' frustrazzjoni, ta', ta, ta fat li tajt imma, imma jina, ma', ma, ma, ma nistaxin ħallil dal-pajis, E, malu ġogadġa ma jistax jesprimi ruħu. E, u jiġu l-momenti fej kważi, kważi ta ta qalbek. E, u kienu nis bħal Guido, Maedi, u nerġan nirrepeti personaggi oħrajn, li f'dak il-moment partikolari li l-poplu Malti u Għawċi kienu ta' ispirazzjoni enormi inklusa għalija, li jen dak izmin ma' konċ fil-politika, li jen bħal -ha ħafna oħrajn konna spettaturi ta' dak li kien etisieħi ma' kena bżon xaħat li jispirana. F-moment ta' qalb. F-momenti li rajna nis s sawtu f-momenti li rajna nisji l F-momenti li konna nisimaw stejjer ta' l jitruf id-depo, u ma' da' kif se joħorġu. f meta, ta' l-lum l grazzja tal-la kollu għadda. Mertu ta' min, pero, if-facċa dan kollu, ma' d-dix b-kombinazzjoni, da' għax kiku ma' kienxem min kien ija jiddefendi defendi daw la' farid, lum min jaffej edin pala pajis. Pure bin nis li kienu ispirazzjoni ta' moviment popolari għawi, f'momenti ta' diffikulta gbar. Anki meta ta' konti pretendi li kune ma' poċi gbar minn poplu tana, u ma' kiex jieġi dak la' poċi gbar minn poplu tana, kienu momenti ta' frustrazzjoni, imma l-fat li politika i servizz fil-momenti s-sabiħ u fil-moment li kraħ, fil-ferħ u fil-niket, naħseb joħroġ bliktar mot għawi, bliktar mot ċar, fil-mod fil ta' kif Guido De Marco kienu model għal ħafna ħafna oħrajn u eżempju. U allura żgur il-lejla ġewa Santa Venera bħala wieħed mill-każini tagħna, wieħed mill-uffiċċji tagħna, bħalhom hawn ħafna oħrajn mifruxin ma' Malta għawdex. Imma l-lejla għaw f'Santa Venera nużaw dal uffiċċju bħala modell li bis inselmu inselmu l lill-Gwido f'dil f'das servizz li juf tul ħajtu. U speċjalment fil-periodu ta' żmien li kien fil-politika sija fuq il-bank tal-oppozizjoni kif ukoll fuq il-bank ta' Ministru tal-Gvern, eh, jagħti għal ġid tagħna lkoll u jiena ma nistax sa jina mux, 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 mux bħala kap partit la' bħala Prim Ministru ma bħala Malti. Ma nistax ma na' grazzi lil dan li għal tant snin ta' wissa dak li pajjiżna għandu, illum illum. lum għanna il il pajis li għal tal-la Ipoġġi bil-ħedha ma' prim-ministri u prezidenti ta' pajizi uħrajn, gburi bil-vuċi tijaw, illum immorru gburin, illum manna xej min xiex nistħu, illum ġbarna l d-dinjita li kienet tapit fi' zmin meta konna morru sqallija u jiġu bit-kaxi ta' ċekolata, minn min pajjiż li kważi kontist hituri li jint malti għax jiġu jibbella u lek laffariet li dakizmin kontin biex kien jom t-mur s'allija, minn sa' minn Malta, min pajis li kien li kien fl-level fejt mur, fejt mur. Mur fejt mur. Meta sir speaker niftakar. Wahda man liktar affarijiet li seħħew fħajti kienet li dik il-kariga iġġalek t-iltaqama ħafna nis. U sifer ħafna u t ħafna nis. Ina sir speaker fl-1988. Asnaf kem dont kull fejn immur jajdu li u minn tof ġaralu u minn tof sar minnu. No? U intom għadkom daqseg viċini il-pajizi -il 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 komunisti li spiċċajna tajni um, l-ola onorifiċenzi ta' jieb b, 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 b li ġalek testi u kellu jgħad bi' zmin sa' kem il nis il-niz et il-pajiz barani ir-kupraw l-ura l-ammirazzjoni ta' pajiz xkejken paltana um li kien et jistabiliġi rruħu b'dinjita' bi' proposti umbat li poġġew li l-pajizna fi' ċentru ta' attivitajiet u ta' inizjattivi illi mandi xalfejna ġansemiju mimma u mafrot ta' snin kolla li bdew bat, kapitolu ġdid għall-pajjiżna mill-1987 mil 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 il qudiem li beddiet it-triq li nagħtu lura dinjita l pajjiżna li nirbħu wkoll is-sentiment interni għax anke di ta' min insemmu għax insejnija. Id-diffikultà fl-1987-88 meta bdiet s sejħa ta' edi għal rikonċiljazzjoni nazzjonali. Immaġinaw li tipprova rbaħt elezzjoni wara 16 sena opposizjoni

Meta der kollox 1998, meta mar gwido bil famuza riattivazzjoni tal-applikazzjoni ta'n al sħubija fl-Unjoni Ewropea u għalulu inti xieħsib l-sħubija fl-Unjoni Ewropea switch-on, switch-off. Ta' fu għalix, imma għux. Għax ta' tant kienem disa pajizi uħra li kienu avvanzati għafniziet minna? ħax għaxar pajizi kienu edin jikkandidaw irwiħom biex jissieħbu fl-Unjoni Ewropea, dak iż ma, ma kienx ċert jekk it-tkabbir tal-Unjoni Ewropea kif sa jseħħ ux Big Bang jew mhux Big Bang kemm sa jkun l-pajjiżi, imma ħna minna sentej frizati waqt li ħadd in-negozja u kien kważi konkluda kollox. design, meta ġiet riattivata l-applikazzjoni tana għas fl-Unjoni Ewropea, kellna mhux jimbdew in-negozjati imma jiġi irkuprat l-ħin moħli ta' sentej, ħax, ta' 22 xar, li ta' vantag kbir li l-pajzi uħrajn, u li l-min rriti fiskall l-malta, tu l-skuza konvenienti li għajt smassa mċejna wis biex intom tirkupraw. And il-determinazzjoni ta' kizmin, ta' eddi, ta' guido, ta' l gvern li kif kompost ta' kizmin, wassal biex finalment il-negozzjati jinal u sar il-referendum un bad fil tlieta li wassal għal rizultat finali. Tini punt importanti minn arman tta għal-wisq, imma dija, irrid bil-fors, irrid bil-fors toħroċ, toħroċ minn dak li għal b-mod partikolari. Um, il, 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 il vangelo il-kredu, il-kredu li kellu l-ugwido tal-kapacita e, tal li fil-konflitt si dak li ju komuni, dak li iġibek fl-imkien, mux dak li ju warbek, li il-konflitt u parti li wassal finalment għal konsens interessanti fil-notamenti li għandi il-li rritnajt bil-lejtsu bajja fl-esperienza ta' Lewis Gallia, mux ija ta' lumi mi manki Lewis u li jiex ma' edi u ma' gwido f'dak il-periodu ta' turbolenti ħafna, pero punt partikolari li ħareċ kien da' il-li gwido ma' tistax ma' tkuċ ġust jekk tid-deskriviħ bħala personaċ li fittex il-kompromess fil-ħajja politika tijaw, għaxu mux il-kompromess kini fittex, imma kini fittex il-konsens, il-politika tal-konsens, il-politika tal-persuazjoni, il famuza frazi tijaw li kien xobb juza. Imma, anki minn juza bintenzjoni tajba, li ju kini fittex il-kompromess, Pero min juża dik il-frażi mhux qed jagħti l-ġieħ s-ħieħ kredu ta' Gwido, għax il-kredu ta' Gwido ma kienx il-kompromess fejn jinkompromessi fisser inti ċedi u jien ċedibicċa. biċċa, mentri l konsens kien ifisser jien nirbaħ u inti tirbaħ biċċa, u nkunu rbaħna kollha kemm U naħseb li karattru ta' Gwido minn dak li sirt nafu jiena tul il-ħajja kollha tiegħi fil jid differenti f'ħajti. Għatt li sirt fu bħala student l-università. Però un tnafu pal avukat, jina għamilt zewġ ġurijiet, mal papatijak, zewġ ġurijiet. Bat warra li għamilt zewġ ġurijiet, kont, kont naħlef li ma nerġax namel ġurij, u għara -ġuri kien jixrobni minn min ġewa, mill l-enerġija. U kien, avukat brillanti fil-mod ta' kif kien jgħamil il-kontroezami. Jina rajtu bajnija. Ehm, flim fl kien mija u fdaw iż-żewċ esperienzi partikolari tijaj, u nista najdilkom, minn ġebla kien jirna johroċ joħroġ eh, finalment, eh, laffarijiet illi kienu jkunu sigriti, daħk zmini, jinnerġan repeti, għat nitkellem fuq ġurijiet li saru, fi zminijiet, meta jek tiġi arrestat minn polusija, il-mod ta' kif kienu joħdu statement, jo kif kienu joħdu xi forma ta', ta, ta, ta starrija, <gain>, kien ikun, ta' inklus li fdal ġuri partikolari, mument minnum għara kontru eżami ibes, joħroċ li l-statement ta' dil persuna partikolari tiħed ġewa assa ta' polizija, b'dal individu marbut ma' siġu u binki responsabbli għaddu minn xarru iġibdu, iġibdu tul il l-kamra kolla. U ħareġ dan fil-ġuri li naturalment un kien il-raġuni għalix u għat tista tajt u għal tal-prosekuzjoni. Ma' etnaj dan għalix kien personaċ li fil Anki bħala l l professjoni tijaw, kienet fenomenali. Iman baħt sirtna fil-gwido izjed bħala politiku fil-parlament, meta kien jinkoragġini bħala speaker, meta flinkin kien u, u Giorgio Vella em, f sifirna fl barra min Malta, ħadibna biex indahlu lemendi fil-parlament, daħħanna l kumitati fil-parlament għall ewwel darba, ġibna taqliba sħiħa fil-parlament li l-lum noħduħ fuq għranti tukol għal-parlamentana ma, ma kienx jahdemek għabel parlamentana kien kollox fil-plenarja. Murġib kiku kellek topera l-lum fil-parlament jahdemek bil-regolamenti kolla tal-Unjoni Ewropeja bil-komplikazzjonijiet kolla li l-lum il-ġurnata edin niffaċaw. Pero dat punt li xtaqt namel u għadan il-li fl fil-esperienzi kolla li na eċt u f-differenti persuna li kien f-kollox il-konsens fl-affarijiet kolla illi rrit jamal. U l punt li ħareċ minn dak li għaledi u kol u vera dan jina smajtu jitkellem disa snin speaker fil-parlament ta' kalkulu taf kamil ta' diskussjoni tkun smajt u jina kelli u kol il-ħabta li ma niċċaqlaċ messiġu un darba kien ikonna debates fuq liġi tal-VAT li dami ta' dejja deja il nofs il-lej u sijata fil-ħodu, niftaka redi moment minnum ġedeja għallimment kif support, erba unhek, t saporti ta' minn-erba sijata unnek u mati ċallax. U gwido kien ikun il-persuna li kultant jieġi il-ftit ħdeja u daqqa jinkoraġġik u daqqa suġġeriment suġġerimentu, daqqa ħagħol pero jħallik fil-libertà li t-tuħu d-deċizjoni jint, li, li, li jirrispetta l-deċizjoni tijak, anki jgħak dik il-deċizjoni fil-funzjoni tijak, mux neċessarjament ikun etijak maħħa. Imma kien il-persuna u li tant kien jemmen fil-ġit komuni. S Sadi torbot la branzetta ma l-kunċet ta' gwido fil-politika bħala servizz, għax jek inti tajt li vera l-politika ja servizz, u mux l-ambizjoni personali tijak, u mux xħatakwista jint, u mux xassir jint, jox mux sassir, jox kontu madekx, jox jaqbillek f'dal momentu, ux billek f'moment differenti. La darba vera, vera, temmen li l-politika ja servizz, unba tal-lura, automatikament, minna l ta' xej tibda tinduna li politika hija servizz biex toħloq il-ġid komuni. Dak il ġit li finalment tużaħ biex jekk jista' jkun tqasmu b'ġustizzja soċjali u tara li minnu dajjef jissaħħaħ u minnu b'saħħtu jkompli jimxi il qoddim U naħseb il-fat il-ġit komuni tant -kien, tant kien element predominanti fil-ħajja politika ta' Gwido, fil-ħajja tijaw e, fil-partit nazjonalista, fil kontribut u ma' edi u ma' tantoħrajn fil partit li kompla tul li snin li għadġorna li l-unnifsu li baqa partijt miftuħ -kul fil -partijt ujara, fil -partijt nazionalista... għal kull min ra fil-Partijt Nazjonalista u jara fil-Partijt Nazjonalista vizjoni għal-pajis li miġ vizjoni mibnija fuq xie sens ta' inferiorita' u laqas mi vizjoni mibnija fuq xie sens ta' superiorita' imma vizjoni mibnija fuq pajis li għagburi b'dak li għandu, bil-valuri tijaw li apprezza, li wasal fej, wasal, għax kienu daw il-valuri li ġabu għawnek. U mux għalix insertajna ssa kullħat jitkellem bil-relativizmu u bil-liberalizmu u li jfisser li għallura jina jisni tħalt f u għandi menu u nazel dak li jaqbilli. Imma li l-politika jgħafna jisjet minnek. Pero tfisser u kolli fil-politika t-tkun kapaċi t-podġi bil għeda u s-sib dak il-kunsens il-li finalment dak li uġit għalina l kol Jina naħseb li memx mod kif nistaw nikonkludu din is serata sabiħa tal-lejla billi naprezzaw li figwido de Marco għanna pilastru ewlini ta' valuri, ta' model, ta' ispirazzjoni li jieqpaw validi, jieqpaw rilevanti għazmini tal-lum u għanki għalġajjini. Grazie għafna. dawk l-esperienzi mill-lisbaħ fit tmim din is serata fisem il-Kumitat Sezzjonali ta' Santa Venera. Nirringrazzjakom ta' l-attendenza ta'kom u jissa nitlobkom sabiex biex bil-wifqa għad-daq tal-innu Malti. Grazzi mill u lejli tajjeb.